A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-mkabbat Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum qegħdin il-Knisja tfakkar l-Anġli Kustodji imqazza, Spiritu ġeneruż ta' Alla li ma jħallinix weħedna, imma jagħtina dawn l-Anġli Kustodji biex iħarsuna u jmexxuna. Niftakru f'dik it-talba li konna ngħidu, Anġlu tal-Alla li fit-tjubija tiegħu Alla tani biex tħarisni, iftaħ li moħħi, żommni u mexxini f'dan il-jum hekk ikun. U l-Anġlu Kustodji magħna. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet narfu ħtijietna ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti biex titolbu. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bl-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla bi provvidenza tal-aġeb, inti joġbok tibatilna l-Anġli qaddisa tiegħek biex iħarsuna fit-triqatna kollha. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk li żommna dejjem taħt il-ħarsien tagħhom. Ħalli nissieħbu magħhom fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla
u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Dan jgħid il-mulej. Arani, se nibgħat anġlu quddiemek biex iħarsek fit-triq u jwasslek fil-post li jien ħejjejtlek. Qis li tagħtih wiċċ u tisma' kliemu. La tmerieħx għax ma jaħfrilkomx dunubietkom, għax hu ikellimkom f'ismi. Jekk tisma' sewwa minn kliemu u tagħmel kull ma ngħidlek, jien inkun l-għadu tal-edewwa tiegħek u noħodha ma' min jeħodha miegħek. L-anġlu tiegħi jimxi quddiemek u jwasslek għand l-Ammurin u l-Ħittin, il-Periżin u l-Kananin, il-Ħiwin u l-Ġebużin, u jiena neqridhom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. L-anġli tiegħi jibatlek biex iħarsuk. Flimkien, l-anġli tiegħi jibatlek biex iħarsuk. Inti li tgħix għall-kien tal-għoli, li tagħmar għad-del ta' dak li jista' kollox. Għajt lill-mulej, kien tiegħi u qawwa tiegħi int, Alla tiegħi jien fik nittama. Flimkien, l-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Aqġu jeħilsek mix-xibka tan-nassab u mill-mart tal-mewt, bir-rix tiegħu jattik u taħġwen ħajħ tistken. Flimkien, l-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Ma tibżax mill-biża tal-lejl, anqas minn vleġġa li tittajjar binar, minn pesta li tixteret fid-dlam, jew minn marda li ġib herba f'nofsinhar. Flimkien, l-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Ebda deni ma jiġrilek, ebda ħsara ma tersaq lejn darek, għax l-anġli tiegħu hu jibatlek u jħarsuk fit-triqatek kollha. Flimkien, l-anġli tiegħu jibatlek biex iħarsuk. Birku l-mulej, eżerċti tiegħu kollha, għaddejja tiegħu li tagħmlu r-rieda tiegħu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien resqu d-dixxipli lejn Ġesu u staqsewh mela minu l-akbar fis-saltna tas-smewiet. U sejjaħ lejh tfajjel ċkejken qiegħdu f'nofshom u qalilhom tassew ngħidilkom li jekk intom ma terġgħux issiru bħat-tfal iż-żgħar, żgur li ma tidħlux fis-saltna tas-smewiet. U għalhekk l-ikbar wieħed fis-saltna tas-smewiet huwa dak li jċekken lilu nnifsu bħal dan it-tfajjel żgħir. U kull min jilqa' tfajjel bħal dan minħabba f'ismi ikun jilqa' lili. Araw li ma tonqsux mill-istima lil xi wieħed minn dawn iż-żgħar. Għax ngħidilkom, l-anġli tagħhom fis-smawiet dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kemm huma ħelwin. Ħafna drabi fl-ikonografija, jiġifieri fil-pitturi, skulturi, dak kollu li nsibu fil-knejjes tagħna li jipproduċu dawn l-anġli dejjem insibuhom hekk figuri ħelwin, żbieħ, ħafna drabi bwiċċhom infaqqa, anke xi parkuxtejn. Dan bħal meta tara tarbija hekk mimlija u tgħid Alla jbierek kemm ħelwa dit-tarbija u jkollok aptit tikdimha, ngħidu l-espressjoni Maltija tal-gdim. Imma l-anġli huma hekk. L-anġli kif ipinġihom, kif jimmaġinhom,
l-artist, jew l-anġli huma xi ħaġa aktar minn hekk. Dik li għadni kemm iddiskrivejt hija l-immaġini tal-artist. L-artist li jrid jara l-ħlewwa u jipproġetta l-ħlewwa ta' dawn l-ispirti qaddisa. Biex aħna nifhmu kemm hu ħelu il-mulej magħna li jagħtina dawn l-ispirti f'ħajjitna b'ġenerożità. B'ġenerożità. Smajnieh fl-ewwel qari mill-ktieb tal-Eżodu kien il-mument fejn il-poplu Alla ħireġ mill-art tal-Eġittu biex jidħol fl-art imwieda u jgħidlu l-mulej biex ma jaqtax qalbu arani se nibgħat l-anġlu quddiemek biex iħarsek fit-triq u jwasslek fil-post li jien ħejjejtlek. Mhux se jħallik waħdek, mhux se jħalli l-poplu tiegħu waħdu, se jibgħatlu l-anġlu tiegħu, il-messaġġier, dak li aħna narawh kustus sabiħ, itina l-faraġ, itina l-qawwa, itina l-konsolazzjoni, itina l-ferħ. Dan hu l-anġlu kustodju. Dak l-anġlu li wkoll jitkellem minnu Ġesu illum fil-Vanġelu meta jitkellem fuq it-tfal iż-żgħar. Araw li ma tonqsux mill-istima lejn xi wieħed minn dawn iż-żgħar. Għax ngħidilkom li l-anġli tagħhom fis-smawiet dejjem jaraw wiċċ missieri li hu fis-smawiet. Imma l-missier li hu fis-smawiet jibgħat il dawn l-anġli, dawn l-ispirti tiegħu biex jagħmlu l-mixja ta' magħna f'ħajjitna kollha. L-ispirtu ta' Alla, l-anġlu kustodju. Ejjew infittxuh, ejjew nitolbuh. Forsi ħafna drabi fl-aljenazzjonijiet tal-ħajja ma tantx nitolbuh l-anġlu kustodju. Ħafna drabi nsibu mezzi oħrajn jew niftakru f'xi ħaġa oħra. Sfortunatament meta il-kuntlarju jdur magħna ħafna drabi nitilfu rasna, jinħalli l-sienna u mhux ħaġa kbira biex nfaqqaw xi dawwa għax issa għajjejt, għax issa ġbajt, u għax issa ħaġa u issa sebaħ u issa dalam, insibu elf skuża biex ninsew l-anġlu kustodju u npoġġu ruħna fin-nervi, fl-inkwiet, fid-da, f'dak kollu li mhux sew. Meta l-mulej Alla mhux se jħallina waħedna. Meta l-mulej Alla se jagħtina l-ispirtu tiegħu. Mhux aħjar fil-kuntlarju tal-ħajja nibqgħu niftakru li aħna maħniex waħedna. Nibqgħu niftakru li hemm l-anġlu kustodju li qiegħed imexxi ħajjitna. Ngħidulu dak li tlabna fil-bidu, dak li forsi tallimna meta konna ċkejknin waqt id-dutrina fil-katekiżmu. Anġlu Alla li fit-tjubija tiegħu, Alla tani biex tħarisni, iftaħ li moħħi, żommni u mexxini f'dan il-jum hekk ikun. Dik hija t-talba tagħna. Dik hija t-talba li aħna għandna niftakru. Ħalli nħossuna imħarsin, ħanħossuna mexjin fit-triq it-tajba għax għandna magħna l-ispirtu ġeneruż ta' Alla, l-anġlu kustodju. Impoġġu ruħna quddiem il-mulej bit-talb u x-xewqat tagħna, il-mulej li jmexxi ħajjitna. U nitolbuh għall-Knisja biex fil-mixja tagħha fid-dinja ikollha dejjem il-ħarsien tal-anġli imqazza. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U għall-poplu tagħna sabiex imħares mill-anġli jgħix fil-għaqda u s-sliem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għat-tfal sabiex l-anġli tagħhom iħarsuhom minn kull ħażen u minn kull periklu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina sabiex mill-anġli nitalmu nfaħħru u nbirku lill-Alla il-mulej kull ħin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
U Alla li fil-providenza tiegħek tmexxi l-ħolqien kollu lejn is-sebħ bla tmiem. Ħares lilna fil-mixja tagħna lejn is-sema pajjiżna biex blajnuna tiegħek imqazza naslu għandek u nfaħruk u nberkuk akkompanjati mill-anġli mqazza bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulejm lidejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek fġieħ l-anġli qaddisa tiegħek u fiħlina tiegħek katina li bil-ħarsin tagħhom bla qiegħda neħilsu mit-tiġrib ta' din il-ħajja u naslu b'wiċċ il-ġid fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr u qatt ma nifqu nxandru it-tifħir li jingħatalek fl-anġli u l-arkanġli tiegħek għax il-ġieħ li jintratt lil dawn il-ħlejjaq li bihom int titaxxaq u ġieħ mogħti lilek għall-kobor u s-sebħ tiegħek. U jekk huma jixirqilhom daqshekk ġieħ bekk naraw kemm tassew inti kbir u kemm għandna nażlu lilek fuq kollox bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli u l-qtajiet kollha tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima kollha intennulek. Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr
taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Irraddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-isfijiet l-oħra u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka l-Bejati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu. Narfu li dan Alla jieħu ħsiebna għax hu missierna b'mod speċjali billi jagħtina l-anġli li jmexxuna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru min u ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew insellmu u nagħtu l-paċi li xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Amen.
tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. nitolbu. Mulej, inti tajjixna bis-sagrament tal-aġeb biex tqawwina għal-ħajja ta' dejjem. Nitolbuk li bajnuna tal-anġli tmexxina fit-triq tas-salvazzjoni u s-sliem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nitolbu l-barka ta' Alla. Iberikkom il-mulej u jħariskom. Amen. Jixħet il-mulej id-dija ta' wiċċu fuqkom u jrikom il-ħnina bil-qawwa tal-anġli tiegħu. Amen. Iħares lejkom il-mulej bimħabba u jagħtikom is-sliem bl-anġli mqazza tiegħu. Amen. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza
li jitħalli l-ġid. Nisem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma tal-tana ħlesejna wieqaf magħna. Gloria il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-tana, dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum nikkonsidraw u nikkontemplaw il-misteri tal-glorja. L-ewwel misteru meta Sin Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Bixxierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekku li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna, palma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja. Meta Sin Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekku li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa,
mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli skont il-weda tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott
tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina li tikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru tal-Glorja meta Sitna Marija kienet imtella fis-sema bir-ruħ u l-ġisem akkompanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekku li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tal-Glorja, meta Sitna Marija kienet inkurunata mis-Santissima Trinità u bħala Reġina tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekku li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka int fost in-nisa,
مبارك الفرط tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik, Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, mod speċjali dawn il-ġranet, nitolbu għas-sinodu tal-isqifijiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru lil-minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-erwieħ ta' ħutna fil-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fis-slim. Amen.
مولاي خنينا مولاي هنينا كريستو حنينا كريستو هنينا مولاي خنينا مولاي هنينا كريستو سمعنا كريستو اسمانا كريستو القتل بتاعنا كريستو القتال بتاعنا مسير ترنالا هنا لينا ابن الله لفداية الدنيا هنا لينا سبيرتو سانتو الله هنا لينا ترينيتا قديس الله ويخر هنا لينا امقاتسا ماريا اطلب علينا امقاتسا ام الله اطلب علينا امقاتسا شابة تشبه بيت اطلب علينا ام تا كريستو اطلب علينا ام تا الكنيسيا اطلب علينا ام تا الحنينة اطلب علينا ام تا الجراتسيا تالا اطلب علينا ام مشبة اطلب علينا ام التامة اطلب علينا ام لزيات صافية اطلب علينا ام لزيات نظيفة اطلب علينا ام مشبة اطلب علينا ام بلا تبع اطلب علينا ام لتستخق كل مخبة اطلب علينا ام تلاجب اطلب علينا ام البرير الطيب اطلب علينا ام مين خلقنا اطلب علينا ام من فدينا اطلب علينا شابة كله كائن اطلب علينا شابة لتستخق كل قيمة اطلب علينا شابة لتستخق كل فخرية اطلب علينا شابة كله كستا اطلب علينا شابة كله خنينة اطلب علينا شابة دي مربوطة مالا اطلب علينا مرة تالقدوسية اطلب علينا ترون تالرف اطلب علينا بدو تالفرختانا اطلب علينا أمارة تالسبيرتو سانتو اطلب علينا أمارة تاكل جراتسيا اطلب علينا أمارة تاكل تيبا اطلب علينا وردة ميستيكا اطلب علينا توريتا دافيد اطلب علينا توريتا لافوريو اطلب علينا دار تادب اطلب علينا أركا تلاقدا اطلب علينا بيب تالسما اطلب علينا كوبة تفلودو اطلب علينا صخة المردة اطلب علينا كان تالمدنبين اطلب علينا فرج تالمنكتين اطلب علينا فرج تالميجرانتي اطلب علينا عينونة تالإنسارة اطلب علينا سلطانة تالأنجلي اطلب علينا سلطانة الباترياركي اطلب علينا سلطانة البروفيتي اطلب علينا سلطانة الأبوستلي اطلب علينا سلطانة المارتري اطلب علينا سلطانة الكونفسوري اطلب علينا سلطانة الفيرجني اطلب علينا سلطانة القديسين كلها اطلب علينا سلطانة منسلة من عيلة واختبا اطلب علينا سلطانة متلة السما اطلب علينا سلطانة روزاريو مقدس اطلب علينا سلطانة الفاميليا اطلب علينا سلطانة الباتشي اطلب علينا حرف تالا لتنخد نبيت الدنيا اغفر لنا نطالبوك مولاي حرف تالا لتنخد نبيت الدنيا اسمعنا نطالبوك مولاي حرف تالا لتنخد نبيت الدنيا هنا لينا اطلب علينا قديسهم الله biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. قاتلينا قديا تياك مولاي الله نطلبوك لنقودوا دايم الصحة تالروح وتالجسم وبالانترسيوني تالمقدسة وجلوريوزا ماريا دايم فيرجني نكونوا محلوسين متبيع تايسا ونقودوا لنا تدايم بكريستو سيدنا. Amen. طالبة لسان ميكيل أركانجلو سان ميكيل أركانجلو ادخل علينا في التقبيدة كن انت لينونة تانا كونترا الخزن والتنسيس تالديمونيو يرزنوا ولا نطلبوك بالحرقة انت لقوة في وسط القطية السما ادفع بالقوة تالا في الإيخ تالانفرن للشيطان والسبيرت الزينة الأخرى ليتجروا في الدنيا التلفين تالرويخ. Amen. طالبة لسان جوزيب سلم عليك خريس تالفدي وعروس تالفرجن ماريا ليلك الله فدالك اللي ابنه ليلك ماريا قادة فيك ماريا قادة الفدوشيا تخا ميك كريستو تروم بحال راجل أدولت قدس جوزيبي قم السير علينا وقال ومشينا في الطريق تالخية أقلالنا الجراتسيا الحنينة والكوراج وخرسنا من كل دني. Amen. سان جوزيب اطلب علينا. سان باستيان مارتري اطلب علينا. سانتو الروكو اطلب علينا. سان باول مسيرنا اطلب علينا. سان بوبليو اطلب علينا. سان جورج بريكا اطلب علينا. بياتو ناتسيو فالزون اطلب علينا. بياتا ديوداتا بيزاني اطلب علينا. انتم قديسين بروتتوري تانا itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Ġusepp Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.